ġorru il-bombi nukleari u il-missili bil-bombi nukleari li jistu jisparawhom. U ma nafux, għas nkunu nafu da kemem submarines u l-aircraft carriers li jkunaw x'potenzjali kollu ma jkollhomx m'għodux jgħidu dawn, anzi jgħidu għandna politika li ma ngħidux x'għandna u m'għandniex nukleari. Allura aħna l-sitwazzjoni tagħna hija tali illi il-Mediterran fejn jidħlu n-nukleari huwa wieħed mill-iktar, jekk mhux l-iktar, reġjuni illi qed fil-periklu. Illum aħna qegħdin fil-periklu iktar pereżempju milli qed il-Ġapan. Il-Ġapan mhux qiegħed f'xi sitwazzjoni llum illi qed jistenna xi attakk nukleari laqas mill-kwistjoni tal-Korea. Imma aħna iktar għall-Mediterran tant huwa volatili, tant hawn kwistjonijiet militari għaddejjin li jekk nieħdu dal-aħħar 7 sena niddubita kienx hemm ġurnata waħda mad-dawra tal-Mediterran li ma kienx hemm xi konflitt militari. U tant jidher li mhux faċli biex jispiċċaw il-konflitti militari illi aħna llum il-kwistjoni tan-nukleari hija mill-iktar ta' periklu kbir. Imissa ħalli nkompli ftit oħra hawnhekk. Il-poplu Malti, immexxi mill-Gvern Malti u mill-Parlament Malti, naturalment suppost li jifhem dan il-periklu u suppost li kemm jista' jkun ibedu minn Malta u mill-Mediterran. U suppost li qegħdin naħdmu biex jekk jista' jkun hawn disarm totali, mhux nukleari biss, imma jngħidu għall-inqas nukleari mill-Mediterran. Fil-fatt, però, il-Parlament tagħna ħa pożizzjoni l-kontra, kemm il-Gvern Laburista u kemm l-Oppożizzjoni għaliex qed ngħid hekk. F'Ġunju ta' sentejn ilu, 2017, ġifieri sentejn u nofs ilu, il-United Nations ipproponew trattat li jipprojbixxi l-armamenti nukleari. Il-United Nations għamlet trattat illi jorbot illi l-armamenti nukleari jiżarmaw u jispiċċaw mid-dinja u ħadd ma jkollu dritt li jipproduċihom jew jużhom u dan kollu. Issa da trattat jista' ikun fis-seħħ jekk jaqblu miegħu il-pajjiżi kollha jew il-maġġoranza tagħhom. Fis-sentejn u nofs li għaddew diġà kien hemm 7 pajjiż illi ffirmaw illi jaqblu miegħu da trattat li jipprojbixxi l-armamenti nukleari. U fost daw is-7 pajjiż hemm pajjiżi Ewropej, hemm pereżempju l-Awstrija illi ffermatu, hemm l-Irlanda illi ffermatu, hemm il-Vatikan illi ffermah. Ma ffermawx dan it-trattat biex jidħol fis-seħħ l-Istati Uniti, ir-Russja, iċ-Ċina, l-Iżrael, daw li għandhom. Daw li m'għandhomx jafu li ma jaqbillhomx li jkun hawn il-nukleari, imma dawk il-kbar li għandhom qed jgħidu li aħna ma rridux. U Alla jbierek il-Parlament Malti ukoll hekk qed jgħid kif qed tgħid ir-Russja u l-Amerika u ċ-Ċina illi ma jaqbilx ma da trattat illi għax ma fermax sentejn u nofs, ma fermax ma jaqbilx il-Parlament tagħna, il-Gvern Laburista u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għandhom qbil illi fil-United Nations ma jiffermawx dana l-ftehim. Dan huwa it-Treaty Nuclear Weapons. U dana naturalment hija bluha mill-inqas nsejħilha bluha din. Mela aħna biċċa pajjiż żgħir, gżira żgħira li qatt ma jista' jkollna u għandna bżonn daw il-bombi nukleari li għandna storja li għal 2500 sena dejjem intużajna l-gwerer ta' ħadd ieħor aħna jaqblilna illi daw l-armamenti nukleari ma jkunux ipprojbiti. X'jaqblilna aħna? Din sitwazzjoni immensament stramba illi u kollox inkiss il-Parlament tagħna laqgħet ma ddiskuta jekk għandu xi jiffermah jew le dan il-ftehim, laqgħet ma ta' xi raġuni li l-poplu Malti illa la ma jaqbilx miegħu xejn minn dan, però sallum Malta għadha qed tgħid illi
ma importax billi jiżdiedu l-bombi nukleari fil-Mediterran. Jena nispera illi anki issa bit-tibdil li ħajkun hemm fit-tmexxija tal-Partit Laburista u tal-Gvern allura, nispera jena illi min isir Prim Ministru ġdid din il-kwestjoni tad-diżarm ittija s-serjetà li xirqilha. Nispera li min ikun hemm l-interessi nazzjonali vera ta' Malta ittihom importanza u f'dal każ jidħol biex naħdmu biex kun hemm id-diżarm totali mill-Mediterrani biss. Nispera illi fit-tibdil li suppost għandu jsir fil-Kostituzzjoni mhux talli ma naħħux in-newtralità u non-allinjament imma nżidu d-diżarm, inkluż id-diżarm nukleari biex aħna vera nkunu qegħdin nfittxu l-paċi, nkunu qegħdin nfittxu s-sigurtà fil-Mediterran u vera nkunu qegħdin nfittxu l-interessi nazzjonali. Issa tajjeb illi niftakru illi fuq din il-kwistjoni tan-nukleari mhijiex l-ewwel darba li qed nitkellmu fuqha għaliex fl-1989 il-Partit Laburista stand kontra it-dħul tan-nukleari fakru li dak iż-żmien jiġifieri fid-89 tas-seklu l-ieħor kellha s-servizz ta' f'pajjiżna ta' bastimenti tal-flotta Ingliża. U fosthom kien hemm bastimenti li kienu magħrufa li huma bastimenti nukleari, jiġifieri jużaw l-armi nukleari. U l-Partit Laburista dikinhar fl-oppożizzjoni ħa il-qagħda illi ma għandniex nippermettu it-dħul tal-bastimenti nukleari fl-ibħra Maltin. Dak iż-żmien il-Gvern Nazzjonalista ma ħass li għandu jieħu l-istess linja tal-oppożizzjoni Laburista. U għalkemm fil-fatt il-Partit Laburista fl-oppożizzjoni insista li jekk il-bastimenti tal-flotta Ingliża ma jiddikjarawx li mhumiex nukleari, li ma jużawx il-nukleari, ma jitħallowx, jitlu fil-port il-kbir. Fil-fatt, il-flotta Ingliża, il-Navy Ingliża, ma kienx ippreparata tagħmel din l-isqarrija. U għax m'għamlitx din l-isqarrija, il-Partit Laburista ħal-passi biex jimmobilizza il-ħaddiema dakinhar tal-portijiet u tat-tarsnari u ma ħallejniex li l-bastimenti tal-flotta Ingliża jitlu f'pajjiżna. Għalkemm fuq wieħed minnhom kien hemm ukoll wieħed mill-prinċipijiet tal-Ingilterra. U l-bastimenti kellhom jorbtu il-barra minn San Pawl il-Baħar u ma daħlux fil-port il-kbir. U s-sena l-oħra għamilna lapida fej fakkarna din il-ġrajja ta' ġieħ għal-moviment tal-ħaddiema Malti illi ħastand kontra it-dħul tan-nukleari pajjiżna. U nixtieq ukoll infakkar illi dik il-ġrajja f'pajjiżna swiet biex tkun ta' eżempju għal ħaddiema Awstraljani għaliex meta l-bastimenti li kellhom jiġu f'pajjiżna baqgħu sejrin fil-fatt għal vista fl-Awstralja,
Hemmhekk ukoll il-ħaddiema Awstraljani ikkopjaw dak li għamlu il-militanti laboristi f'pajjiżna u ma ħallewx il-bastimenti nukleari jidħlu fil-portijiet ewlenin tal-Awstralja. Dana kien fil-1989. Ġifieri, it-talba li għamel Sieħbi l-Gvern Malti jieħu stand fuq din il-kwestjoni u jifferma it-trattat tal-projbizzjoni tal-użu, tal-produzzjoni u l-użu tal-nukleari ma tkunx xi ħaġa ġdida għall-Partit Laburista fil-Gvern għaliex fl-89 il-Partit Laburista uffiċjalment għada kontra il-nukleari. U ma stajnix ma nagħmlux hekk għaliex sentej qabel, ġifieri fl-87, fil-87, il-Gvern Laburista fi frar ta' dik is-sena kien insista illi fil-Kostituzzjoni tagħna jinkiteb il-prinċipju li aħna kontra kull forma ta' gwerra li ma nieħdux sem ebda forza alleanza militari u li aħna nimxu fuq politika li nfittxu il-paċi u mhux il-gwerra permezz tal-istatus tan-neutralità. Importanti li dawn il-fatti storiċi ma jintesawx għax dawn ikunu raġuni oħra għaliex fil-Kostituzzjoni ġdida jekk issir għandha tidħol illi Malta hija kontra il-nukleari, anzi kif qal Sieħbi li Malta taħdem għad-diżarm totali. Xiġifieri diżarm totali? Mhux biss kontra l-armi nukleari, imma li għandhom jonqsu l-armamenti, l-armi u l-armamenti li għaw illum fid-dinja. Illum mhux għaw armamenti fid-dinja, imma kull sena jiżdiedu fil-kwantità u jiżdiedu fil-kwalità. Ġifieri, kull sena joħorġu iktar, jiġu prodotti iktar, armi iktar irrieda minn dawk li jeżistu. Sieħbi qal li l-armi nukleari tal-lum huwa 1000 darba aqwa minn dawk li ntużaw fl-1945 fuq il-Ġappun. U kull sena bl-avvanz teknoloġiku li qed isir fid-dinja dejjem joħorġu iktar armi, mhux biss nukleari, imma anki konvenzjonali, illi huma iktar irrieda. U l-pajjiżi jiftaħru ħalli ikunu jistgħu imexxuhom, jipproduċuhom u jbijawhom lil pajjiżi oħra. U din hija negozju wieħed mill-ikbar negozji tad-dinja, il-produzzjoni u l-beħ tal-armamenti. U pajjiżna fil-fatt għandu anke bħala prinċipju għandna niddikjaraw li l-poplu Malti huwa kontra l-armamenti. Kif qal Sieħbi, jekk mhux għal xi ħaġa oħra għax huma ħela u rimi tal-fondi, tal-flus li l-dinja tant għandha bżonn biex nistgħu aħna nagħmlu tajjeb għan nuqqasijiet ta' miljuni ta' nies illi hawn fid-dinja b'ħafna nuqqasijiet anki tal-essenzjali tal-ħajja. Ġifieri anki ikel u xorb barra djar tiġijiet oħra ta' saħħa tal-popli fej hemmhekk
kunu ġustifikati jekk infadlu minn dak li qed jintefaq fuq l-armamenti u jintuża dak li jiġi infaddal minn fuq l-armamenti għal ħtiġijiet essenzjali tal-popli. Mhux tal-poplu Malti biss, tal-popli kollha tad-dinja. Anzi, l-iktar popli li għandhom bżonn ta' għajnuna fid-dinja kollha. Illi ġimgħatej ilu il-Prim Ministru tal-Iżrael f'wieħed mill-laqgħat tal-Kabinett waqt li kien qed jiftaħar fuq il-ftehim li l-Iżrael għamlet ma' Ċipru u mal-Greċja ħalli jkun hemm tfittxija u produzzjoni tal-gass li hemm bej l-Iżrael, Ċipru u l-Greċja biex jisir pipe tal-gass ħalli minn hemm minn minjieri tal-gass il-gass ikun jista' jidħol fl-Italja u fil-pajjiżi oħra tal-Mediterran fosthom anki jasal Malta jekk jasal fl-Italja permezz ta' il-pipe li il-Gvern Malti qiegħed jippjana li jibdi bejn Xqallija u Malta ħalli minflok dak il-bastiment li għandna Marsa Xlok nieħdu l-gass ta' terari permezz tal-pipe li jiġi minn Xqallija għal Malta. Mela il-Prim Ministru f'waqgħa tal-Kabinett, il-Prim Ministru tal-Iżrael, Netanyahu, fid-diskors li għamel qal l-Iżrael permezz ta' dal-proġett se tkun potenzja nukleari. Issa il-Gvern ta' Iżrael għalkemm id-dinja kollha taf li l-Iżrael għandu il-bombi nukleari qatt ma ammetta li huwa potenza nukleari. Huwa veru li l-Prim Ministru wara li għalhekk għall-iżbalja rid jgħid potenza tal-enerġija. Imma fil-fatt hekk qal potenza nukleari u din hija ammissjoni illi l-Iżrael hija wkoll stat nukleari. Mela fil-Mediterran għandna l-Iżrael stat nukleari. Il-Turkija għandha l-bażijiet nukleari, l-Italja għandha l-bażijiet nukleari, għandna l-bastimenti tal-Renju Unit li huma nukleari, għandna l-bastimenti Amerikani barra l-bażijiet f'dawn il-pajjiżi li huma nukleari u għandna l-Iran ukoll li huwa stat nukleari. U għandu raġun sieħbi li jgħid li forsi ebda reġjun tad-dinja ma huwa armat bin-nukleari ta' sebu ir-reġjun. U għalhekk dan huwa suġġett mill-iktar tagħna u ta' interess għalina għaliex aħna fiċ-ċentru tar-reġjun tad-dinja l-iktar armat barmi nukleari illi imbedu minn pajjiżna din it-teddida tan-nukleari. It-teddida għaliex anki jekk mhux fi gwerra, mhux intenzjonalment jintużaw l-armamenti nukleari, evident u jkollni tal-fuq ta' nukleari din tkun taħsara enormi għall-atmosfera tagħna u tkun ta' dannu kbir mhux biss għall-poplu soċjalment, għal saħħtu,
imma anki għall-ekonomija tal-pajjiż infakru. F'dak li ġara eluf ta' mili l-bod minn pajjiżna ta' Chernobyl fej kien hemm hemmhekk l-esplużjoni ta' nukleari, ta' impjant nukleari, u dak li ġara Chernobyl, eluf ta' pajjiżi l-bot minn pajjiżna inħass f'pajjiżi oħra tal-Ewropa, inkluż ġewwa pajjiżna. Aħseb u wara jekk ikun hemm inċident nukleari fil-Mediterran. Xi parti mill-Mediterran, kemm dan ikun ta' ħsara għal pajjiżna. Issa dana barra il-kwistjoni li qal sieħbi, illi din hija kwistjoni ta' prinċipju għalina li għandna nkunu kontra dawn l-armi li huma fil-fatt la ma jagħmlux distinzjoni bejn min jeqirdu, ġifieri ma jaqirdux biss is-soldati u l-militar, imma anke ċ-ċivili huma kontra l-umanità. Min juża l-nukleari ikun qed jagħmel delitt kontra l-umanità għaliex ikun permezz tagħhom qiegħed jeqret iċ-ċivili li ma jkunux parti mill-forzi armati tal-pajjiż. Għalhekk huwa importanti dan is-suġġett illi naffrontawh din is-sena u l-appell li għamel sieħbi li Malta tissieħeb u tifferma it-trattat tal-United Nations kontra il-nukleari, mhux li jonqsu n-nukleari, mhux li ma jintużawx, imma jinqerdu. Għax jekk ma jinqerdux, ma tagħmel skop li jkompli iżżomm armi li minti se tuża, allura għandhom jinqerdu u minflok il-flus li jintefqu fil-produzzjoni tagħhom, fil-preservazzjoni tagħhom u fl-iżvilupp ta' iktar armi nukleari, dawn jintużaw għal skopijiet aħjar. Nifqgħu għax il-ħin ma jippermettix. Ningrazzja li sieħbi li ħasem li diskussjoni u nirringrazzjakom li rġejtu bdejtu tisimgħuna fis-sena ġdida. Infakkarkom il-programm jinstema' kull nhar terba fid-9 b'repetizzjoni nhar ta' Sibt fil-5:30 ta' wara l-nofsinhar. U nfakrukom dejjem biex taraw il-website tal-Front Matin il-Qumu u tas-CNI. Inselmulkom. When you buy a